Bormla 3 flaxija il-Mexxej Laburista Joseph Muscat appella lil dawk preżenti biex jgħinuh ikompli jikkonvinċi aktar persuni jingħaqdu mal-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista. Għinuni inwasslu messaġġ lil dawk illi ħajkunu qed jivvotaw għall-Partit Laburista għall-ewwel darba. Għall-ewwel darba. Għinuni inwassal messaġġ lil dawn in-nies meta jgħidulna immintom ħatemnuna ngħidulhom flimkien iva, aħna nemmnukom iva, smajtuha iva, aħna nemmnukom ejjew magħna, ingħaqdu magħna, posthom huwa magħna. Joseph Muscat qal li l-ikbar prinċipju li jgħaqad lill-bnedmin kollha huwa dak li huma mwilda l-istess u kull persuna għandha l-istess drittijiet li ma jistgħu qatt jittieħdu minn għandha. Xogħol il-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista huwa li jara li dawn id-drittijiet jibqgħu dejjem jiżdiedu għal Joseph Muscat. Il-Partit Laburista jinsab gburi li wettaq bidliet kbar li kellu bżonn pajjiżna, anke f'ċirkostanzi fejn kellu kollox kontra tiegħu bħal fis-snin 60. Meta nħares lura fil-kotba tal-istorja, ngħid kemm nixtieq illi kont hemmhekk biex jien ukoll inqum bil-wifqa u ngħid din hija sewwa u qegħdin fuq in-naħa tajba tal-istorja. U issa reġa' wasal il-waqt. Id-destin tagħna l-opportunità. Joseph Muscat qal li llum teżisti opportunità oħra li bħala pajjiż nagħmlu passi oħra kbar il quddiem fil-qasam ta' drittijiet ċivili f'pajjiżna. Mhux se nibżgħu nagħmlu dak illi hemm bżonn isir għad-drittijiet ċivili f'dan il-pajjiż. Żewġ persuni li jinħabbu huma familja u għandhom jingħataw id-drittijiet tagħhom. U għalhekk bla mistħija ta' xejn, b'wiċċi minn quddiem, għax nemmen dak li qiegħed ngħid, b'wiċċi minn quddiem. Akkost li jkun hemm min iwissini jgħid li dawn l-affarijiet jistgħu jitelfu l-voti u mhux jiġibu l-voti. Aħna qegħdin hawnhekk ma bżajniex meta ddewna li mmorru l-infern ngħidu dak li qed naħsbu aħseb wara kemm ħanibżgħu illum ngħidu dak li verament qegħdin naħsbu. Jekk mhux għalina dan għandna bżonn nagħmlu ħallu liedna għal Joseph Muscat li saħaq li l-moviment huwa kburi li jinsab fuq in-naħa tajba tal-istorja. Bliema mod, bliema dritt f'dan il-pajjiż nibqgħu naqsu persuni illi għandhom id-dritt illi jieħdu id-deċiżjonijiet dwar ħajjithom. Ħajkun hemm min jgħid ittellef il-voti, jien ngħid l-istorja tiġġudikana mhux bil-voti imma bis-sewwa u qegħdin fuq in-naħa tas-sewwa dan kollu. Joseph Muscat iddeskriva lil Bormla bħala l-post li wellet il-moviment madwar il-Partit Laburista u żied li f'għajnejn il-Bormliżi huwa jara gburija. Dan il-post l-impenn tiegħi personali u ta' sħabi huwa li ma nibqgħux naraw hemm isfel fil-klassifika ta' nies li jmorru l-università, irridu narawh fuq, irridu ntellgħuh il fuq. Irridu ntellaw il-fuq bl-edukazzjoni. Il-Mexxej Laburista appella biex il-ġenituri iħeġġu lil uliedhom biex jibqgħu jistudjaw. Ħarġu nies kbar minn dan il-post u jridu johorġu nies ikbar. Jridu johorġu nies ikbar għinuni. Preżenti għal din l-attività kien hemm delegazzjoni mill-Libja mmexxija mill-eks Prim Ministru interim tal-Kunsill Nazzjonali Transitorju Libjan Ali Tarhuni.